Ikomplu jiżdiedu l-każi attivi kif l-aħħar sigħat instabu 189 każ ġdid ta' Covid-19 bil-każijiet attivi issa telgħu għal 2604. Il-total ta' każi minn Marzu l hawn tela l-14,958 fil-waqt li dawk li fiequ jammontaw għal 12,123. Il-numru ta' fatalitajiet baqa' fl-istess livell. Mill-240 każ li kien hemm it-tlieta 159 għadhom qed jiġu investigati, l-oħrajn kienu 45 każ fost il-familji, 15 każ minn postijiet ta' xogħol, 6 każijiet ta' nies li kellhom kuntatt dirett ma' oħrajn bl-imxija u 15 każ minn attivitajiet soċjali fejn kien hemm persuni bil-virus. L-ewwel jiem tas-sena l-ġdida ġebu magħhom mijiet ta' każi ġodda. Fil-fatt fl-ewwel 13 il-jum ta' din is-sena 2021 diġà kellna 15 il-fatalità dal fil-waqt li l-Prim Ministru għadu qed jitkellem fuq in-normalità. Situazzjoni ta' business as usual. Morru lura għal-normalità. Intant Net News jinsab informat li fil-lejl bejn it-3 u l-4 kien hemm numru kbir ta' persuni li daħlu għal kura fl-emerġenza ta' Mater Dei, ħafna minnhom b'sintomi tal-coronavirus. Il-tabib fid-Dipartiment tal-Emerġenza Michael Spiter istqar li kien lejl impenjattiv għall-istaff ta' Mater Dei u appella biex in-nies ma jirrikorrux l-emerġenza għal problemi żgħar għax għal dawn hemm il-kura primarja. Fil-messaġġ tiegħu huwa qal li huwa kburi bil-ħaddiema li qed joffru l-aqwa servizz fl-emerġenza.